Fl-aħħar 24 siegħa ma kienu reġistrati ebda każi ġodda ta' coronavirus biex bekk din hija l-ewwel darba minn mindu feċ dan il-virus pajjiżna fil-bidu ta' Marzu li kellna 6 ijiem konsekuttivi mingħajr każi ġodda. Issa l-każijiet attivi nisilgħu għal 4 wara li fieqet persuna oħra minn din l-imxija. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li bejn it-3 u l-4 saru ftit anqas minn 1000 swab test. In-numru ta' każijiet li kellna minn Marzu sa issa huwa ta' 674 fil-waqt li dawk li rkupraw minn din l-imxija jammontaw għal 661. Minkejja dawn in-numri baxxi xorta jibqa' element ta' tħassib marbut mal-pandemija u dan minħabba li ftit il-bot minn xtutna f'numru ta' pajjiżi il-każijiet kull ma jmur qed jiżdiedu. Fl-aħħar jiem meta l-Prim Ministru Robert Abela kien qiegħed iwieġeb numru ta' domandi tal-ġurnalisti ma rridx iwieġeb dwar l-użu tal-maskeri protettivi fil-ħwienet huwa qal biss li jekk iwieġeb il-medja se tkun qed iddawwar id-diskors u tikkontradixxi il-messaġġ. Wieġib ta' darba, darbtejn, 3 darbiet, kull darba wieħed jipprova mbagħad jgħid qed tikkontrasta fil-messaġġ mal-Prof. Charmaine Gawci. L-awtoritajiet tas-saħħa jibqgħu jinsistu li dan il-virus għandu fostna u allura jeħtieġ insegwu l-pariri dwar id-distanza soċjali u l-użu tal-maskri. Għalkemm diversi persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon irrimarkaw li sabu ċirkostanzi fejn kemm fi ħwienet kif ukoll fuq tal-linja in-nies ma kinux qed jilbsu maskri li jipproteġu il-wiċċ.